Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Intikom marħba l-buskuttini ħar nittama li tinsabu tajbin u nittama li dawn il-35 minuta set għattawom miħaj flimkien mal-mistida. Marħba li l-ek li t-segwina minn fuq il-paġna tana ta' Kalamita u anka li l-ek li ta' kunnar ta' ġemazzom l-appuntament fuq Smash Television. Tinsewx, tistaw tamlu kuntat maħna permezz tal-WhatsApp fuq 98-76-76-9812-7676 minn ħina liħor taraw il-numru u kollu tistaw t-kommentaw, tistaw t sem fil-kompetizzjoni u kollu tistaw trabaħkom voucher ta' 50 euro ġewwa l-Mercanti Restaurant li jinsab fis-suq tal-Belt. Il-mistieden tiegħi illum kunu tafu minna muftu ieħor. Mela, l-mistieden tiegħi illum u ħatlif Kert Kallejja. Hello! Kifin? Tajjeb ħafna, grazzi. Inti tinstab tajjeb? Mledinaw Manger Gross. U mela, u proset ta' das-setup. Oġbok. Ej, viva. Dija xaġa li dejjem xtaqt namel, Veru. tal-podcasts. Id-disin kollox tiegħi, logos dak li ċalla kollox jinamilt. Kollox. Kollox jien. Tajjeb. Infatti, anka kif nidru ma nidrux, immexxi kollox jien minn hawnhekk. Sewa. Ġbidku qed tedit għal-kuluri u dan. Kollox. Eżempju, jiena dal-għodu ma qaxxarx il-leħja arranġajti li inti bledit. Jiena qaxxarta ma dik waħda mill-affarijiet li ma nafx nagħmel, inqaxxar il-leħja tebben. Nemnek hija x'jiena n-snin ma nqaxxar il-leħja tiegħi. Morant il-barbier. Imma anka ġifieri għaw dil-biċċa tal-lajn ta' hekk. Ħafna drabi ninsa nagħmilha jiena stess. U meta kieku ta' nagħmilha mantnija iktar. Ma kienx fejn mur kull ġimgħa. Imma sar itlek. Grazzi. Hija tfajla tiegħek tħobbhom tħobb il-leħja. Tħobb il-leħja hekk. La, kont nsaqsik single, ġifieri ġattina Isma' labdejna bit-tfajla hekk. Ma nafx hijiex impressjoni ħażina tiegħi, imma jien nagħmlek persuna li inti taf tħobb mill-ewwel u l-imħabba weġġatek. U tgħidli kif. Kif? Ħanajdlek kif. Meta rbaħt l-Eurovision u rappreżentajt il-Malta, kont ittella ħafna ritratti viċin ommok, ġifieri isek il-mami boy. Sewa. U anka jinnaf insegwi l-medja soċjali tiegħek, toħorġu jitkom żewġ ħbieb, intu ommok. U dawk li nkunu mami's boy, nħobbu malajr u l-imħabba tkun weġġatna, jista' jkun għax nkunu tajna ħafna. Jekk fil-każ ħatajt xi ħaġa, forsi infakrek li dan jidher l-erba' fuq il-medja soċjali. Sewa. U l-ġimgħa biex hekk fil-każ li tfajla jew taqtala l-internet jekk ħatajt xi ħaġa. Le, żin nibdew mill-imħabba li għandi lejn il-mami, ħanibdew minn hemm. Il-mami ovvjament hija l-ewwel imħabba tiegħi u ġifieri u meta kont żgħir ġifieri hemm ħafna ritratti li jiena ma niftakarx li seħħu li jiena kont il-ħin kollu magħha hekk. Ma mbagħad ġejt feta kont għadni żgħir li kont kelli ħuti warajja l sirt il-Big Brother
u iktar indipendenti u bla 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 u automatikament tibda tfendi għal rasek. U fit-teenage years u nazzar danajt forsi anka naqra early 20s, tajtom naqra hard time għal kemm ma nidirx it-tip li forsi xi tifel imgerfex jew hekk imma ma nemminx li kont dan, imma kont rebellus ħafna, ġifieri ir-regoli għalija kienu xi ħaġa imma di għalfej u di għalfej, din ma naqbilx magħha, din mhux hekk, din mhux hekk. U ovvjament dak it-tip ta' karattru later on in my life servieni għax ovvjament jiena fil-karriera tiegħi mhux biżżejjed li nistenna li bniedem iċempilli biex jiġi kanta, ma jekk qed nara li tittoħloq raġuni. Allura meta tissemmi llum il-ġurnata ntella daw ir-ritratti hekk huwa kważi wieħed mill-modi li nħossni irid impattila ta' kemm għaddejthom għax lila u d-dadi minn baħar ta' inkwiet, fimt, fis-sens li ma rridx nistudja, ma rridx qisni l-iskola kont inti sa nofs il-lejn idoqqu l-kwarta per eżempju jikot namela. Jekk tgħid li sa nofs il-lejn, f'nofs il-lejn ħankun wara l-bib tad-dar. Imma ma nħabbat qabel idoqqu l-kwarta biex tkun għaddit tiegħek. Biex tkun għaddit tiegħek. Hija mhux fuq il-ħruġ l-iktar imma tajjena il-ħruġ isu kont iktar nobdi ngħidu hekk għax kont ngħid jekk nasalu nsib il-bib imsakkar, tifhimni ma rridx nagħmel lejl barra ħalli qatt ma ġrat. L-ektar fuq tipo l-fatt li ma rridx nkun naħdem mid-9 sal-5, you know, like Monday to Friday, rrid nkun iktar liberu, rrid ikolli karriera fil-mużika u tipo ovvjament il-ġenituri tiegħi kienu jinkwetaw li bil-mużika ma tistax tiekol u hekk, ġifieri issu rrid li tgħaddi tiegħi imma fl-istess ħin illum il-ġurnata ngħid imma huma għamlu li għamlu u ħadu ħsieb u nkwetaw u argumentajna u hekk. Sforz kemm iħobbuni, sforz kemm iridu l-aħjar għalija u għal-ħuti. So dika tibda minn hemm u mbagħad matul il-vjaġġ iva kien hemm weġġat tal-qalb kif qed inti jiena bniedem inħobb malaj. Inħobb malaj mhux fis-sens li 4 tiem wara l-iltqajna eżin irrid niżżewweġ nibda nagħmel pjanijiet u hekk. Inħobb malaj fis-sens li la jiena inti persuna li qiegħda fil-ħajja tiegħi mill-ewwel qed nurik isma' jiena mhux bniedem illi ħanoħorġu casual u dana. You know, irrid insir nafek, irrid inqatta' l-ħin miegħek, irrid noħolqu l-memorji fl-imkien, bniedem romantiku, daw l-affarijiet kollha. Allura u fid-dinja tal-lum hemm tendenza li daw l-affarijiet għax jiena nurik li jiena bniedem romantiku kien hemm tendenza li u li dana nidi l-kelma, dana għax mhux konfidenti, dana ħin kollu abbat miegħek, fimt ikun. So fil-verità tibda tirrealizza li ma tkunx il-persuna tajba lik li la qiegħed ħares lejn dawn l-affarijiet b'dan il-mod qed tifhem li jiena niftaħlek il-bib tal-karozza jew li niġbidlek is-siġġu dawk huma affarijiet li intrabbejt fihom għalija huma xi ħaġa normali. Fib nara l-ġenituri, nara l-izzijiet, in-nanniet in their 80s kienu għadhom hekk. Ġifieri qabel ma ħallew, ovvjament qabel ma kibru. Ma tidherx romantiku imma hekk ma ddaqqatajn. Vera. Ma għax imbagħad kif qed tajtu ma' żmien tant bdejt issir isa ninnota dan il-pattern illi għax tkun you know bniedem żomm idej għaw qalbek fuq idek li isek hemm ħafna min jieħu vantaġġ minnha li mbagħad ittella ħajt u tibda tajt isma' ħanoqgħod attent iktar x'ngħid, ħanoqgħod attent iktar kif inġib ruħi, ħankun iktar forsi inqas dak li kolli għaw naqbad u ngħidu ma nżommu iktar għalija u tgħaddi minn dak il-vjaġġ, fimt? Allura isek il-kert tal-lum mhux il-kert ta' sena ilu, mhux kert ta' sentejn, mhux kert ta' 4 snin ilu, ġifieri bħal kull persuna oħra. Il-mużika full-time? Tista' tajtek illum il-ġurnata iva. Għandi xogħol ieħor li nagħmel, naħdem fis-solar panels u l-enerġija nadifa inni 15-il sena fuq dan ix-xogħol huwa xogħol li vera jogħġobni, però huwa xogħol li huwa flessibbli fil-ħin. Allura jagħtini
l-opportunità li jekk għandi eżempju podcast miegħek, ma jkollix għalfej insaqsi għal-lif u daw l-affarijiet kollha nirranġa l-kalendarju jien tiegħi u niġi u allura però l-ħin li nqatta matul il-ġimgħa maġġoranza u aktar dedikat lejn il-mużika. Ma tara li llum il-ġurnata forsi dak iż-żmien meta kont żgħir il-ġenituri tiegħek fetħulek għajnejk isma' bil-mużika mhux se tiekol. Illum il-ġurnata tista' tiekol bil-mużika biss, jien naf kif ġraw l-affarijiet, pereżempju, inti suċċess wara l-ieħor, jekk ħajkun hemm is-suċċess ħajkun hemm il-kuntatti. Eżatt. Tista' tiekol bil-mużika biss. Ara, jekk nurik il-jeans tiegħi li kelli 10 snin ilu l-jeans li għandi llum tal-lum huwa usa, allura kills good. Bħal kollox hu għandek ir-riskju. Jiġifieri jekk ħatamel tkun full-time fuq mużika, għalik xi tfisser full-time mużika. Ġifieri tkun lest illi fl-aqwa tax-xitwa nhar ta' tlieta nhar ta' erba' jekk hemm bżonn tmur tkanta ġo restorant u bar biex taqqad biżejjed flus għal xahar biex ikollok għall-ispejjeż, għall-loans, għal whatever, tkun lest li tagħmilha. Tkun ħin kollu tella forsi naqra videos fuq social media biex tagħmel ir-reklam. Tkun lest tal-kritika, tkun lest li isma' jekk jiena hemm song li ma toġobnix. Lest li nkantaħħa biex nikkontenta lin-nies, eżempju, dejjem nużawha bħala eżempju ma' Sweet Caroline eżempju, tifhem hija song tajba, ma sax tgħidilha song ħażina jew kera, imma bħala mużiċist kull fejn tmur tkun għadek kemm wasalt, għadek qasilek 10 minuti ddoq. Jiġik xatwek, doqqilna Sweet Caroline. Għadek qasbis bdejt id-doq, għadek qasbis u għal-ħin ta' sfin, ok, ġiviri darbtejt li ta' tkun ilek 5 snin, 6 snin, 10 snin, ta'mel da' xol. Sweet Caroline xaġa partikolari. Għala tibda kważi isek id-dejek id-diska, imma jiena għallum ġurnata najt Sweet Caroline, Sweet Caroline hija song illi tqajjem in-nies. Allura jiena rrid nitgħallem inħobba dik id-diska wkoll. Għax hija song illi lejn qed nagħti das-servizz, lejn dan huwa x-xogħol tiegħi u qed nagħti s-servizz xogħol huwa li nferraħ in-nies f'events differenti. Mela, ħanieħdok ftit fil-Eurovision. Okay. Taħseb li kienu li fetaħlek il-bibien, jiġifieri kantant biex jirnexxi, biex jagħmel suċċess, biex ikanta f'tiġijiet, f'hotels, restaurants. Hemm bżonn jirbaħ l-Eurovision? Le, laqgħa xejn, jiena naf ħafna mużiċisti u kantanti li huma full-time u la rebħu Eurovision, laqgħat tippruvaw għal Eurovision u kompetew, jagħmlu x-xogħol full-time, imqabdin ħafna iktar minni. Il-Eurovision u mużika u kompetizzjonijiet oħrajn huma pjattaforma. Ġifieri jiena bniedem illi nħobb il-kompetizzjonijiet, il-verità, ġifieri ma nikkompetix iktar spiss għax huwa jieħodlok ħafna ħin u ħafna preparamenti u ħafna flus u huwa riskju ma tkunx taf jekk se terbaħ jew le. Imma li rid ngħidu Eurovision għalija kien stepping stone kbir. Għaliex għax jiena sentej qabel ma kien jafni ħadd, ġejt Malta, kif taqbattej. Imma konti ħadd sem darba oħra le? Fid-duett. Kont ħadd sem darbtej oħra. Darbtejn oħra. Ġifieri darba 2010 kif qed tajt inti duett ma' Priscilla, meta repettija Gerrit, sena wara kelli song isimha Over and Over. Ġejt it-tielet biha. Li ħafna jgħidu dik is-sena kellha tkun tiegħek u mhux This is the night. Ikun hemm mhux hekk, mbagħad is-sena ta' wara. Għax int għandek xi ħaġa, ċandi. Naħseb ġila qalulek, hemm xi ħaġa bejnek u bejn Claudia. Meta Claudia tikkompetit bil-kanzunetta li kellha irbaħtid This is the night u mużika ġora l-istess. Ġifieri tiġru wara xulxin. Fil-verità, jiena għax kombinazzjoni l-bieraħ konti għaddej. U millux kienet hawn ta' saqsejni jiela u tħakna. Mhux hekk. Dina ovvjament hija mistoqsija li inħoss nistramp nitkellem fuq għax Claudia hija waħda mill-ikbar ħbib tiegħi u nħobba ta' vera isa oħti. Inħobba immens u anka l-istess kliem qalet fuq. Xeħlew. U meta kon naf li ħadd ikkompeti, tinsiex kien għadu żmien il-COVID sewwa, meta aħna
sottomettejna d-diski għal-mużika. U jiena dak iż-żmien kont immexxi restorant il-Belt u hi kienet tiġi tkanta fih. U insomma, u kienet ġiet hemmhekk u għattilet nitħajjar nidħol għal-mużika. Għalt li l-allu, għalt li anka jien, għattila le, vera. Ir-reazzjoni tagħna kienet hekk. Għalt li iva, għalt li qed nitħajjar ħafna, għalt li għandi ġiex diski hekk. Għattila għaxi kella żewġ diski f'dik is-sena li kienet is-sottomettit, u mbagħad intażlet ġmielek. U morna fil-karozza u għadna nisimgħu id-diski ta' xorxin. U jiena ma nismajt ġmielek għat, wow, vera sabiħa diska l-kliem, l-andament tagħha, il-mużika, għat għandi kompetizzjoni. Mbagħad semmajta bla tarf u bdiet ħares leha u għalqet għajnejha u kważi bdiet tibki naqra, hekk tipo emozjonat ruħha bis-song u għattil alright, għalt li vera sabiħa kert id-diska, għalt li wow, u niftakar vera prezzajt għalek minn għanda, għax itnejli għanna smajna d-diski ta' xurxin, delina kompetizzjoni, ma nafux għak kussan intazlu, jew le għadna, tifem? Allura mbatt meta ħareċ il-rizultat minn ħaj intazlu, l-ewel 40 semifinalista, mbatt u rajt isimma ħadd pjaċir, mbagħad erġajna ntazilna. Allura dejjem bqajna isna anke matul il-vjaġġ il-ħin kollu flimkien, imma mbagħad dawk l-4 tim 5 tim qabel il-competition tidħol l-element tal-kompetizzjoni u tkun qiegħed. Isma' la tkun f'kompetizzjoni tirba. U ovvjament mat-tim tagħha bdiet l-istrateġija tat-tim. Issa ħana millek mistoqsija ħalli nkomplu ftit fuq l-Eurovision u ma rridx impoġġik f'sitwazzjoni antipatika. Taqbel imma pereżempju mal-fans tal-Eurovision li inti kellek titla tirrepreżenta lil Malta bil-kanzunetta Over and Over mhux This is the Night. Jew jekk kert kellu jażel kanzunetta minnhom blim waħda kien imur. Jien fl-opinjoni tiegħi imur bl-ewwel waħda Over and Over. Għax il-vuċi tiegħek kienet ġifieri is-sala fejn kien se jsir l-Eurovision kont tifqaħħa. Il-Ġermanja. Għax jindek kieku kon nitla l-Ġermanja bija dik. Żgur kon il-vuċi tiegħek kienet impeccabbli, il-noti għoljin. Ara, le, naf x'inti tajt. Ara, jiena bħala artist l-iktar diski li nħu pjaċir nikteb u l-iktar diski li nħu pjaċir inkanta huma ballads. Ġifieri jien il-vuċi tiegħek. Ġifieri Over and Over, bla tarf. Qed tifhem dawk huma żewġ ballads li ktibt jien, jekk tgħidli l-iktar songs li tħobb tkanta huma bħal ma nafx Hero ta' Iglesias, another ballad. Home ta' Bublé, you know, like jien jogħġbuni ħafna l-ballads, l-iktar li nirrelata magħhom. Imma mbagħad ukoll ma sax tagħmel kunċert sħiħ. Mhux hekk. Kollu ballads. U kol apparti minn hekk jiena nħobb ħafna l-Coldplay, allura pereżempju Coldplay għandhom din il-riċetta perfetta bej song li mhix dum. Imma l-lyrics ikunu sbieħ, xort għandek il-fejt kanta bħal Fixi, eżempju, xort għandek melodija li hija kantata, imma mbagħad id-diska titla. U vera dawk l-affarijiet jiena dik id-dinamika fil-mużika ver toġobni. Għalfejn qed ngħid da kollu. Illum ta' 35 inħares lura għal-mistoqsija bħal di, l-qasna f'nwieġbek x'nippreferi nitla biha għax Over and Over għal dak iż-żmien kienet song illi, you know, hija akustik, hija sempliċi, dana memorabbli. Kienet waħda mis-songs li kienet tindaq. Yes. Ħafna aktar mir-rebbieħ. Jew rebbieħ għal nsejt minn kien hemm. Sewwa. Għal dak iż-żmien kont nagħmel programm fuq ir-radio, ġifieri sin tiftaħ il-linji u tgħidilhom li ma' kanzunetta kert kallejja. Yes, Over and Over kienet għamlet perjodu anka fit-charts ta' Malta u kienet indaqqet fuq il-Briti, għaw kienet fuq il-top 100 l-Ingilterra, ġifieri kienet xi flejtiet place għamlet xi ġimgħa u daqshekk ta' ġifieri. Imma kienet għamlet ħoss u This is the Night ukoll, ġifieri, però This is the Night kelli l-opportunità li nagħti iktar spettaklu. Over and Over ma tistax tagħmel wis spettaklu. So, having said that, jina kontent ħafna bil-vjaġġ kif ħadem, illi Over and Over ġejt it-tielet,
tatni l-opportunità illi kolli iktar esperjenza x'bissaħat over and over. Kulħadd isaqsi minnu dan, Bdew saqsuni, per eżempju, kantajt supporting act tal-Zucchero dik is-sena, kelli diversi wirjiet f'shows u hekk bil-band u x'nafien. Allura naħseb li ma kontx ippreparat biex nitla l-Eurovision fi żmien over and over. U to be fair, ngħid qas fi żmien This is the Night ma kont lest għall-Eurovision, għax ngħid kieku kelli naqra iktar esperjenza, forsi kont nisfruttaħħa iktar l-esperjenza, kieku nitla llum għall-Eurovision. Bl-esperjenza li għandi warajja, nemmen illi nkun nista' nisfrutta ħafna iktar minna milli sempliċement mort kantajt, ħadd pjaċir u daqshekk. Qed tifhem? U issa l-istorja spiċċat hemm fis-sens bqajt niġi mistieden għall-events tal-Eurovision, bqajt ikolli l-events hawn Malta più o meno percentaġġ kbir tan-nies jarfuk, allura isek event law, event lem u sponsor law, sponsor lem u r-rota d-dur. Imma nemmen li bl-esperjenza li għandi llum kieku kelli nerġa' nidħol għal kompetizzjoni simili tal-Eurovision, nemmen inkun nista' nisfrutta ħafna ħjar. Meta tirbaħ l-Eurovision, jisak inti titħalli fidejn in-nies, hemm bord, hemm u sinur jridu jmexxuk, jisak nimmaġina jinti tbaxxi rasek għal kollox, isma' għandek intervista, għandek hekk, għandek kaptitu m'għandekx titmur, etc. Hemm xi ħaġa li kieku titla' llum tagħmel differenti. U ħanuża l-kelma tiġi taqgħu tqum minn minnu kienet imexxi. Mela, li niġi naqgħu nqum minn met imexxi le, għax fl-aħħar mill-aħħar nemmen illi għandek taħdem bħala tim. Jiġifieri nemmen din dak iż-żmien kif qed tajjeb inti kont għadni żgħir, jiġifieri kont għadni 22 sena. Ma kellix esperjenza f'saltu qed sibt ruħi f'sitwazzjoni fejn għandi tim ta' nies qed jieħdu l-ħsieb ħafna affarijiet, mhux neċessarjament ċertu affarijiet ikunu affarijiet li tixtieq li tagħmel, jekk eżempju nħares lura lej l-istrateġija kif saret ma kienx kif kont xtaqt jien. Però dak iż-żmien ma kellix ma stajtx dana. U meta mbagħad kien affarijiet li ma rridx nagħmel assolutament, xorta dak iż-żmien web bistrasi, imma għamilta b'mod ħażin għax fil-verità mhix xtajtu u x'tagħmel, imma kif tajtu kif tagħmel oġġett. Tajt le ma naqbilx u toħroġ tiġri, issabbat il-bib mod. Tajt isma' ma naqbilx miegħek fuq il-ħaġa, nemmen illi il-punti li qed tagħmel huma validi, imma daw jaf ikunu detrimenti li jaf ikunu jaħdmu kontra. Nista' nipproponi li nagħmlu di biex di fl-imkien, fimt, diskussjoni għad differenti, u inti tiftaħ diskussjoni mux tagħlaq u tfittex li toħloq strateġija li tagħmel sens għal karattru tiegħi. Jien ma rridx nitla fuq l-istage ma nirrappreżentax min jiena kert mill-Ħamrun. Ma sax immur hemm qed nagħmel. Imma għandek responsabilità. Inti tirrappreżenta wkoll il-poplu Malti. Jiena kert, imma yes naqbel miegħek, imma jekk jiena kert mill-Ħamrun u minn Malta, ma nistax nitlemmek jien naf issa noqgħod ir-Rabat, ġifieri bil-bandiera tar-Rabat u bil-bandiera ta' Switzerland għax jiena kert mill-Ħamrun u minn Malta. Għalfejn qed ngħidha wkoll, ġifieri meta ħanitla' on stage irrid nirrappreżenta min jien. Jekk jiena inħobb dit-tip ta' mużika, ma nistax nitla' on stage inkanta diska li ma toġobnix jew mhix l-istil tiegħi just biex nitla l-Eurovision. Jekk jiena ma joġobniex ir-roża, it-tinix sut roża, tafx qed nipprova ngħid. Ġifieri li rid ngħid hija li llum il-ġurnata forsi għandi iktar konfidenza, naf li għandi ħafna iktar għodda li nista' nġib miegħi fuq il-mejda tal-bord li qed issemmi inti li niddiskuti ngħid isma' jiena nixtieq illi nagħmlu hekk u hekk. U inti semmi niddiskutu u timxi. Mill-wieħed sal-10, kemm tixtieq li jerġa' jkollok din l-opportunità li tirrappreżenta l-Malta fil-Eurovision? Mistoqsija naqribsa, għax... Aħna nippruvaw. Mela. Stakar li ġew id-dnejja u xi erboħra jtun il-mistoqsija. Sewa, jiena jkolli anke mingħajr jekk ikolli n-nies jitkellmu ġew id-dnejja. X'inhu? Ara, li kieku l-Eurovision għadu simili ta' meta tlajt jien, meta tlajt jien u t-tim tiegħi, in a heartbeat nixtieq nerġa' nitla'. Imma meta tgħidli llum il-ġurnata differenti, jien naf il-mod
tar-riżultat ma nafx il-mod kif qed jitmexxa x'inbidel. Il-Eurovision bħal kull oġġett ieħor Għax aħna naraw kollox minn barra, intom qegħdin qiegħed ġewwa. Isma' qiegħed ġewwa, jiena m'għadniex ġewwa fix-xena tal-Eurovision. Le, ma kont ġewwa. Imma kont hemmhekk eżatt. Jien naf bejnietkom il-kantanti titkellmu isma' kif għażewni, kelli nagħmel hekk u ma rridx nagħmel hekk. Eżatt, eżatt. U taqbes inti isma' le fi żmien le kont iktar relax, ma kien hemmx dik Ħanajlek x'inbidel. Imbidel ħafna jiena kont isu l-aħħar sena jew l-aħħar sentej illi s-social media kien għadu mhux b'saħħtu daqs kemm llum. Dak iż-żmien, immaġna l-mobile li kelli dak iż-żmien kien BlackBerry. Jiġifieri Facebook fuq il-mobile kien għadu xi ħaġa ġdida, Instagram ma kienx jeżisti. Qed tifhem jiġifieri jew kien għadu fil-bidu, social media kien xi ħaġa differenti ħafna. Illum parti kbira mill-lida għall-Eurovision u għal kwalinkwa kompetizzjoni, anke għall-karriera fil-mużika u hekk hija s-social media presence li inti jkollok materjali l-ħin kollu tiela, pjanat, ġifieri huwa full-time job minnu nnifsu. Jiena personali għalkemm ħin kollu b'xi jew ieħor intella xi ħaġa, intella purament għax huwa parti mix-xogħol biex inti tibqa' dan. Għax jien fil-verità ma jagħmilli xejn. Nek ikun nista' nagħlqu għada. Eżatt, tifhem jiġifieri imma fil-verità jiena nitgħallem fuq prodotti għax inkun inqelleb u qed estri dal-prodott naħseb illi dan. Jew jien sirt naf b'restorant jew pajjiż li nixtieq insif għax inkun rajt video. U bl-istess mod dak li jkun jaħseb fija biex qabbadni għall-attività u hekk jew għall-kunċert għax ikun ra performances oħrajn li għamilt bil-band tiegħek. Kellek 22 sena, ġifieri kont żgħir, nimmaġina anke l-ġenituri tiegħek kienu inkwetati kif inti forsi il-medja soċjali ma tantx kienet daqshekk popolari, ma kien hemm kantanti oħra qablek li ma kienx teżisti medja soċjali u jien naf qalaw kritika, ġew f'postijiet lejn l-aħħar. Li mentalment ma tantx għamlitilhom ġid. Ma nafx, kont ta' 22 sena preparat forsi tgħidli kelli l-ġenituri jibbekkjawni, kont iffortunat li jiena forsi mentalment ma tantx kisritni għaliex bħal m'għandek 1000 iħobbuk kien hemm jien naf 500 oħra jikkritikaw. U xi kultant aħna bħala persuna ibda minni l-ewwel wieħed. Isak tinsa li għandek dawk l-1000 li jħobbuk u jixtuqulek il-ġid, aktar ta' kasa dawk il-500. Ekku. Fil-fatt, ġifieri jiena nħossni x-xortijat għax imbagħad kien hemm bħalma bdejna ngħidu li l-bord tal-PBS kien hemm affarijiet li ma kontx qed naqbel. Xi ħaġa li għamlet ħafna ġid kienet li mill-bord tal-PBS ħareġ li kienet importanti li jiena nkun qed niltaqa' ma' terapista. Pereżempju dik ħadd ma jafa. Fimt? U ma jgħidantx xejduha, però hija xi ħaġa li kienet għamlet differenza kbira li niltaqa' ma' terapista. Kienet preparata għad-daqqiet. Eżatt, ġifieri terapista mhux għax ħassew li kelli bżonn. Le. Biex nkunu ċari, fis-sens, again, m'hemm xejn ħażin, imma. Isma' jiena fil-programmi jiena naħdem fil-qasam soċjali, ġifieri ta' kull xahrejn bil-fors irid imur nara speċjalista biex tagħmel li ċertifikat biex jiena nkompli għaddej bix-xogħol tiegħi. Jien anke waqt programmi tiegħi dejjem nagħmel appell li nkun qed isegwi isma' bħalma kull xahar tmur għand hairdresser, bħalma kull 6 xhur forsi tmur tagħmel facial, għara li għall-inqasek mhux kull 6 xhur darba f'sena tmur. Nafan psychologist titkellem, mhux għax għandek bżonn, mhux għax inti għandek problemi mentali, imma biex toħroġ 100%. dak li hemm ġo U dikka kienet strumentali għaliex matul il-dak kif qed tgħid inti 22 sena fil-li ma jafni ħadd jew jafu niftit nies u fil-li nkun miexi u nara nies pap u diħel ġoħanut u ritratt u morna niklu l-familja ma nistax nikol mal-familja fil-pubbliku għax kien kollu ġejni nisidu ritratti fis-sens inħu gost imma ikollok il-ġuħ u tkun qiegħed dana u titqatta naqra ħin mal-familja għax tkun għamil ġimagħtej ma rajthom xejn. Mbagħad dak il-ħin tispiċċa ma jibqax ħin tal-familja, jispiċċa. Ma jibqax ħin għalik. Qed tifhimni? Però mbagħad kien hemm oħra li kif qed inti Claudia Faniello, Pure, kienet id-diska li ħafna nies bdew jgħidu missa rebħeti, daw il-kummenti fuq social media, jiena u Claudia konna sirna vera ħbieb.
U din il-ħaġa kienet kważi isa għalina konna jdu ma aħna suppost mid-ġildin jina u inti jew hekk, ġifieri, like konna nkunu. U anki sak ma tħoss tajt isma' jien irid nirrappreżenta lil Malta u jisa U jinnaf għandek nofs Malta. Eżatt, u hemm ċank. Ma kienx nofs ta' jkun kwart. Jkun hemm Erba' jiġru, Jkun hemm ġifieri. ċank minn nies li jgħidu. Imma dawk iktar Kella titla pure u kien hemm ukoll xejdulu għaw social media platform partikolari li kienu jippuxxjaw ħafna kemm missa telat Claudia u kemm id-diska ta' Claudia tindaq fuq iTunes u ġifieri kien hemm letteralment il-ħin kollu jisemmu Claudia meta jiena kont erbaħtielu. Dawk l-affarijiet kienu bdew jaffettwawni naqra mentalment. Però grazzi għal fatt li kelli dan is-session u ovvjament kif qed tajb ħafna il-ġenituri tiegħi enuni ħafna mill-aspett ta' isma' mill-aħħar żomm saħik mal-art, mur hemmhekk, issa inti qed ġifieri jistgħu jitellgħu il-portals kollha tad-dinja li jasra tinsemmijek għal Claudia nħobba immens li bessa telat Claudia Dan ġara l-istess, anka lil Claudia tinnota ftit, per eżempju, meta ntirbaħt This is the Night, in-nisa kienu jgħidu isma' Claudia kellha titla, Kert kellu jitla s-sena ta' qabel over and over. Meta rebħet Claudia Breathlessly, kienu jgħidu le mhux din id-diska għal Claudia. Kewba ta' Janis. Kewba li x'isima Claudia kellha titla bi Pure, ġifieri dawn jiġru. Eżatt. Imma forsi għal kantant li qed hemmhekk. Eżatt. Li rid ngħid li missieri kien qalli isma' kieku u jista' jkun hawn 200,000 portal li jikbu issa inti erbaħt Kert. So issa inti tittajt. La għandi din l-opportunità u l-pjattaforma itla hemm u għamel l-aħjar iktar mill-aħjar li tista'. Għalli inti meta tinżel lura u jgħaddu 5 snin, 10 snin u tara dik il-performance fuq YouTube, ma jkollokx regrets. Taqsekku. U dik li tista' tagħmel u fil-verità. U naħseb tajt risposta. Mhux naħseb tajt risposta. Jiena inħossni fortunat li morna hemmhekk għamilna l-performance għaddejna l-final, ġifieri konna ma ngħaddu għall-final minn meta tella Fabrizio, ġifieri bajdu, ġifieri kien hemm differenza ta' 6 snin. Right, il-final performance ġejna f'xi 20th place, ġifieri imma Mara kam ħallejt warajk minn kien hemm 42 ġifieri li parteċipaw fis-sena. U fis-sena tiegħi kien hemm ukoll Euphoria tal-Lorin illi għadha sal-lum l-iktar diska tal-Eurovision b'saħħitha u popolari ever, ġifieri kelli kompetizzjoni b'saħħitha ħafna dik is-sena. So li rid nieħu minna din il-ħaġa hija li kolħat, mux kull ma jleqqu deb, ġveri meta ħna fuq social media u fuq il-ħajja tagħna nidru li qegħdin nagħmlu suċċess u hekk ikun hemm ħafna ostakli żgħar kuljum illi qegħdin niltaqgħu magħhom u xafin u anke ostakli kbar u biża' li n-nies ħajjgħidu fuqek u biża' li ma tibqax rilevanti bħala artist u biża' li mhux like dil ħaġa li investejt dal-ħin u kollu fih mhux sajrendi biżżejjed li biex jiena nista' ngħix fuqu, tifhem, ġifieri kun hemm ħafna ħsibiet u li tieħu ħsieb is-saħħa mentali nemmen illi hija xi ħaġa importanti ħafna. Isma' suppost kull ma fadalli 3 minuti ma forsi tuna ftit ieħor għaliex pereżempju għadna ma tkellimniex fuq bla tarf. Sewa. Suċċess enormi u naħseb id-diska għamlet aktar suċċess u mbagħad meta inti qatt mifenġit l-idea li hija storja veru. L-istorja veru li jiena nintaq ħafna. Ġifieri mhux ta' żewġ persuni biss li tkellmu miegħek hemm ħafna oħrajn persuni li jgħaddu minna. Meta smajt din l-istorja u ktibt dil-kanzunetta, hekk ħassejt li jinnaf ħajkun riskju dan? Iva, fil-fatt biex ktibta mhux riskju għax jiena nikteb ħafna diski, ikun għaddej minn xi ħaġa li għandi bżonn nesprimi ruħi u jiena għandi problema kbira għax inkun irid ngħid xi ħaġa u jeħilli l-sieni. Meta nkun ikolli ħafna emozzjonijiet li rrid ngħid jeħilli kollox hawn u fil-fatt inħoss hekk isu xi ħadd qed jifgani meta nkun irid ngħid ħafna affarijiet. Allura ħafna drabi nispiċċa npoġġi bil-qiegħda għall-kwiet
U l-mod ta' kif jiena isni nimmedita u nizvoga hija li nikteb Il-mużika. il-mużika li nikteb li jew nisma' diski li jesprimu x'qed inħoss jew li noqgħod bil-qeda fuq il-pjanu u noqgħod indoq u noqgħod nivvinta u ngħid kemm dejjaqni dak u kemm dik u x'nagħmel. U nesprimiha u niktibha u nħalli hemm, ġifieri ma tkunx xi ħaġa li da. Però meta ltqajt ma' din il-koppja kellna għax saqsem ġi kantalhom fit-tieġ u kif telqu wara li ftehemna u kollox u li ħanħoħsib il-ġurnata speċjali tagħhom. Tant l-istorja tagħhom laqtitni hekk tipo u titqis ħaġa oħra. Jien ma noqgħodx kull koppja li niltaqa' magħha nsaqsihom kif iltqajtu. Mhux hekk. Iġifieri da verament konna din bil-qiegħda u ġid għattilhom kif iltqajtu. Ngħidulek kif iltqajna tikteb ktieb. Hekk irrid ma lajdi. Eżatt. Għattilhom xi ġifieri, bdew jgħidu li aħna ltqajna programm ta' droga u hekk. U qalu li ħafna dettalji oħrajn u jgħidu li nitkellmu narhom jinħabbu u narhom kemm din il-traċedja li ġrat fil-ħajja tagħhom hija l-iktar ħaġa li żommhom maqudin. Allura telqu poġġejt beqda fuq il-pjanu kont kommoss sejjer barbecue anzi għand il-ħbieb u ma stax naqla din l-istorja minn ġarasi. Ndur lura ma' roundabout, naftakar eżatt, il-roundabout ta' ħattart kif taqbes ta' qali. Niżel mir-Rabat. Hemm ta' qali u mbagħad hemm roundabout biex tmur lej ħattart. Dort lura biex nerġa' nitla d-dar. Intfajt fuq il-pjanu f'nofsi aktib bla tarf. Qatt ma ktib diska finqas minn f'dak il-ħin. Isma' bla tarf kont qed temmen bija li ħadkun kanzunetta tajba kont żgur. U ħanajdlek għalfejn. Le ħanajdlek għalfejn. Le, bil-kontra. Għaliex meta kellu jsir il-festival kienu bidlu d-dati u sekk. Iva. U jiena kelli koppja ħbib tiegħi li inti kantajtilhom fit-tiet. Ok. U kont għattilhom li għandek kanzunetta li se tkun fil-festival hija kanzunetta tajba ħafna u għattilhom tuni ċans ħat oħra laqat insemmaħħilkom ma nista. Eżatt. U din tajba biex tiftħu is-sfimbija. Il-klim eżatt ikun nemmen illi. Ġifieri għax meta bniedem. Le, nemmen. Emmint li kienet se tkun b'saħħitha. Jiena għax sadattant li kien ġara. Bat nqalleb kollu. Ċerta kantajtilhom fit-tiet. Imma jiena dik ktibta, mela jiena ktibta f'Awwissu ta' 2021. U sadattant ktibta d-dar, mux ġo studio, ġviri ktibta d-dar, rekordiet fajta fuq il-computer, ħarbix terba noti bil-pjanu u daqsek. U ovvjament jien għandi tim tijaj li nafdom, ġviri, familja ġiex mużiċisti tal-band, it-tija li ma tifimx fil-mużika imma jekk tolqot li la naf li ħatolqot il-maġġoranza ta' nies. U jekk ma toġobiex ħatajd li ma toġobiex, iġviri ikollok da, u tibda s-semma ħanara, u tibda meta bnidem, tinduna mir-reaction ta' bnidem, li jgħidlek, sabiħa, mela mux vera, mux bitux. Erġa doqqili. Mela, xaħġa laqtet nerv. Lallu, jow jibatu l-ek eżempju 4 tima taf li għadnet inkantaxħa dik id-diska li semmajtni, kif weħlit li ġo moħħi, mela keċi. Allora jkunu daw il-components li najt isma, like nħoss li hemm xi ħaġa u aktar ma beda jgħaddi żmien. Ovvjament imbagħad pers li mxiet id-data kelli koppji li kelli tiġi tibbukjati bejn Marzu u April. Li ovvjament huma bdew jgħidu li isma' kantanna fit-tiġ. Jiena kont semmajt ftit nies minnhom. Illi ngħid isma' x'taħseb di. U ġannint il-kulħadd. Allura din id-diska min iżżewweġ bejn Marzu u April kellhom inaħħuha għax kien hemm ġalu nadi bħala first dance. U hemmhekk ukoll. U suppost kellu jkun għadda l-festival. U hemmhekk ukoll rajt is-saħħa li saħat għadha perspeċu ma ħarġiet u għatjgħidlek din ir-ri. Eżatt. Allora mbagħad awtomatikament. Hija ġurnata li ħaġa kbira, ġifieri li jiena ħanażel kanzunetta li smajt ftit minna u tiġa laqtitni ma kanzunetta ħad tkun tajba. Eżatt. Però ġifieri sewwa tajt u jiena dawn ikunu affarijiet li kważi jiena niġi ngħid laqqas nemmen illi ktibta jien din id-diska, onestament qed ngħidlek għax ġraw ħafna affarijiet f'daw is-sentej kemm ilu li għadda l-festival. Li nibdajt mela
da tinsiex ikun hemm is-semifinal il-ħamis, il-ġimgħa jkun il-lejl tal-klassiċi u s-sibt il-finali. Il-ħamis kantajt għadhom laqqas biss qalu jekk għaddejniex għall-finali. Ġifier ġast instema' d-darba. Kien hemm koppji Friday, il-ġurnata li aħna tinkantaw il-klassiċi. Għadhom laqqas qalu ġmux erbaħ rebħet id-diska jew hekk, jew rġajt kantajta fil-finali. Darba. Nara videos fuq Instagram bidlu il-first dance tagħhom biex jagħmlu bla tarf. L-għada. Mela dika kien moment kbir għalija. Kien moment kbir ta' soddisfazzjoni ġifieri. Li tibatlek ta' tifel illi huwa autistic. Qabbatni l-bar. Li l-speech ibati u tajdlek kert jaf jgħida u jkanta mill-bidu sal-aħħar. Thank you għax bis-saħħa ta' bla tarf il-leħen it-tifel tiegħi naf kif inhu. Nisma' dal-voice note u nibki għax ngħid di xi ħaġa li jiena ktibt moment ta' aspirazzjoni u din l-om qed tifraħ it-tifel tagħha bis-saħħa ta' din id-diska qed jitkellem. Kopji u din għamilx qed neseġeraħħa Joseph. Imma kopji li kienu qegħdin jisseparaw u din id-diska qanqletilhom fihom din is-sens ta' u le ejja naraw nistgħux insolvu, għax il-kliem għanqlilhom forsi xi memorji fil-bidu tar-relazzjoni tagħhom jew hekk u m'iniex qed ngħidha b'xi dana, imma jiena nemmozzjona ruħi u nħossni verament emmozzjonat mċekken meta nisma' xi ħadd jgħidli dawn l-affarijiet li bla tarf għamlel dal-tip ta' impatt. Mbagħad l-isbaħ tara barranin milux tellajt fuq l-Instagram tiegħi. Waħda tfajla lillum iż-żewġet Serbjana ma tifhimx bil-Malti u għandha tatu bla tarf. U waqt li mort inkantaħ ilhom fit-tix, bis-Serb u qed kantaħħa the whole thing. Isma' wasalna biex nagħlqu. Meta twelid? Fil-5 ta' Mejju tal-89. Għazik hija kompetizzjoni, sambat nerġa' nfakkar anke lil dawk li din isegwuna. Fl-aħħar nett, bla tarf qiegħda x'imkien hemm fuq. Ġifieri bdejt tiela u tlajt. Ma nafx, meta tintafax, naf li tħobb il-mużika allura tikteb mużika, xorta bqajt tikteb wara bla tarf. Ma tibdix sajt isma' naħseb bla tarf qiegħda wisq floli biex nilħaq xi ħaġa oħra. Ngħidha nemmen li hija diffiċli biex ikolli song oħra li tagħmel il-ħoss li għamilet bla tarf, però nemmen ukoll li hija opportunità biex nagħti challenge li l-nifsi u l-tim tiegħi biex nikdbu xi ħaġa. Għax nimmaġina f'daw l-10 snin li għaddew bejn This is the Night għal bla tarf, dawk l-10 snin meta tmur tkanta lem kert bil-fors isma' milli This is the Night. Eżatt. Illum naħseb This is the Night għasada Le, mhux il-każ. Xorta jsemmu ilek, imma naħseb l-ewwel diska li jgħidulek isma' bla tarf. Yes, le, jiena jisaqsuni like jekk ma nagħmilx bla tarf busta d-doqqa. Ġifieri ma jkollix dak ir-reaction għal This is the Night. Imma ikun qegħdin jistennewha wkoll għax il-mument li ndoqqa ikollok in-nies jibdew jaqbżu jolew magħha u jkantaw. Jiġifieri forsi mhix l-iktar diska tal-Eurovision li qattellajna l-iktar popolari, imma hemm sens ta' happiness marbut magħha This is the Night. U kif qed tgħid inti between This is the Night u bla tarf ħriġt diska kważi kull sena li in the meantime ma jkunux għamlu il-ħoss li għamlu This is the Night u bla tarf, għax ovvjament ukoll This is the Night u bla tarf kienu marbutin ma' festival nazzjonali. Mela ħanaġrek ftit tal-aħħar din żgur. Okay. Jiena all-right jgħid fil-ħin inti tittajtli. Le maħna biż nixseħ. All right. Xi ħadd qalli li timita ħafna inti. Ija. Għamilli xi ħaġa ħanalqu bijhom. Per-eżempju. Nafni meta, jiena li jiġrili jew nisma' xi ħaġa u dak il-ħin nimita, pereżempju, però nafni meta l-iktar waħda tġini faċli hija ta' Mufasa tal-Lion King. Ejja tlaqna. Simba. Tini xan zammax. Look at the stars, the great kings of the past,
look down on us from those stars. So whenever you feel alone, just remember that the great kings will always be there to guide you. And so will I. Dak kien Kert Kalleja tajjeb. Mux ikun qed jisimgħu fuq Spotify u jgħidu dan x'kien fejn morna x'ingħalem. Kert, grazzi. Grazzi ħafna. Ħadd biċir ħafna. Tant ieħor. Sirna nafuk naqra iktar. Hemm ħafna u nispera li ma nistennew xi 10 snin oħra biex ittina kanzunetta li narawk tikkompeti bija. Sewa, diski ġodda ħerġin dal-waqt Għaxan ukoll. tisa kull 10 snin narawk fil-festival. SFM li tinsir 10 snin oħra ikolli 42 għazin. Tkun fl-aqwa tiegħek. Jalla l-ġit. Mhux wara l-40 tibda Ekk jgħidu. jgħidu. U għal-40 għabat jittanta jgħidu. Imma jinnemmen illi z-zomru kif dana u id-veri. Jalla, the best is yet to come. Aħna nkunu din nissapportjaw, serraħ moħħok. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, mela nfakkar lilkom il-kompetizzjoni għajdu li meta twilet Kert Kalleja 9-8-76-76-9812-7676 dak huwa in-numru tal-WhatsApp tistgħu wkoll tibatu SMS u anke jekk tkunu din issegwu minn fuq il-paġna tagħna ta' Kalamita, ġifieri fil-kummenti tagħkom ukoll tistgħu tieħdu sem fil-kompetizzjoni tajjeb, forsi ma tafx tuża l-Facebook imma jinnaf għandek it-tfal ta' tfal. Għedin ħdejk għajdulhom miktbu li d-data. Tajjeb, għalli tidħol bit-ċans li tirbaħ voucher ta' 50 euro. Grazzi għal Merkanti Restaurant fis-suq tal-Belt. Jiena nsellmilkom il-kumplament tal-jum tal-lejla li tista' taraħ u segwina Fishkin Treat buskuttin bħallum 8 ijiem. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Merkanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,